Malta kienet ikklassifikata bħala l-pajjiż li joffri l-aqwa provvista tas-servizzi tal-e-government fost 34 pajjiż Ewropew. Dan skont l-e-Government Benchmark Report tal-2016 maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea. L-istudju jevalwa 4 indikaturi ewlenin: id-disponibilità u l-użu tas-servizz tal-e-government, it-trasparenza, l-aċċess lin-negozji u liċ-ċittadini meta jkunu l-bogħod minn pajjiżhom. Dan ir-rapport ikejjel id-disponibilità ta' numru ta' elementi tekniċi kif ukoll iqabbel il-prestazzjoni tas-servizzi tal-e-government fost il-pajjiżi li jipparteċipaw. Bħas-sena li għaddiet Malta reġgħet kisbet riżultat eċċezzjonali hekk kif ġabet l-aqwa riżultati fl-indikaturi ewlenin u ġiet ukoll l-ewwel fir-riżultati globali. Tant li l-Kummissjoni Ewropea saħqet li Malta flimkien mal-Portugal huma teżempju għal pajjiżi oħra. Malta ġiet l-ewwel f'dak li għandu x'jaqsam mad-disponibilità u l-użu tas-servizzi tal-e-government u kisbet punteġġ ta' 95% fl-indikatur globali, 18 punt perċentwali aktar mill-medja Ewropea. Fejn tidħol it-trasparenza tar responsabbiltajiet u l-prestazzjoni tal-Gvern u l-proċess ta' kif jitqassam is-servizz u l-informazzjoni personali involuta, Malta kisbet punteġġ ta' 97% meta l-medja Ewropea hija ta' 55%. Malta ġiet l-ewwel ukoll fil-possibilità li wieħed jaċċessa s-servizzi pubbliċi online minn barra minn xtutna, punteġġ globali ta' 89%, 34 punt perċentwali iżjed mill-medja Ewropea. Malta tinsab ukoll l-ewwel fir-raba' indikatur li jkejjel disponibilità tan-numru ta' elementi tekniċi importanti għad-distribuzzjoni tas-servizzi tal-e-government fejn għal darb'oħra qabżet bil-goff fil-medja Ewropea ta' 44% billi kisbet 98%.